Statistika maħruġa mill-Eurostat tindika li fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea il-prezz tal-elettriku żdied bi 2.4% bejn it-tieni nofs tal-2014 u t-tieni nofs tal-2015. Xi ħaġa li grazzi għal miżuri li ħadan il-Gvern ma jistax jingħad għal pajjiżna. Fil-fatt Malta rreġistrat ir-reba' l-inqas prezz tal-elettriku fost it-28 pajjiż. Wara snin jaraw żieda wara żieda l-kontijiet tad-dawl u l-ilma f'Malta raħsu b'25% għall-familji fl-2014 u fl-2015 raħsu għall-industrija. L-istatistika tal-Eurostat tinnota li fit-tieni nofs tal-2015 il-prezz medju tal-elettriku f'pajjiżna kien ta' 12.70 € għal kull 100 kWh. Il-medja Ewropea kienet 22.10 €, differenza ta' 9.40 €. Fl-istess waqt Malta hija wieħed mill-pajjiżi li l-inqas tintaxxa lill-klijenti fuq il-provvista tal-elettriku. L-iktar pajjiż b'elettriku baxx kien il-Bulgarija segwit mill-Ungerija u l-Litwanja, filwaqt l-aktar pajjiż b'elettriku għoli huwa d-Danimarka fejn il-prezz huwa 30.40 € għal kull 100 kWh.